Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-grupp musikali Malti Shostakovich's Nightmare se jkun qed jiftaħ il-kunċert li l-grupp musikali Brittaniku Feeder se jagħmel f'pajjiżna bħala parti mill-Black Red Tour. Id-taqbida Donna Eterna, dan hu l-motiv ewlieni ta' wirja li qed tisebixxi l-pitturi astratti ta' Alfred Kirkov, wirja li tiġbor fiha 70 xogħol artistiku. Il-wirja Migration Nation tesplora l-impatt li tħalli l-migrazzjoni minħabba l-klima fuq il-bniedem, pitturi u inċissjonijiet li jqanqlu empatija profonda għal dawn in-nies. Felu il-275 anniversarju mill-konġura tal-iskjavi f'Malta, il-wirja Betrayal and Vengeance permezz ta' 19 tpenġija kontemporanja qed tikxef il-brutalità ikkawżata minn din ir-rewwixta falluta.